Tokki ta' Libra. Bdejja dika lill-minħabba qiegħed bla tislima. Smajt l-eku ta' disa' ġbejbiet divini. Fittixt l-ħarsithom meta sejħuli u sfinna mal-kasta diva ta' bellini. Bħal ma żifnu it-tokki mlewna tal-kbira. Sakemm, sakemm il-purtira tqila dehem iċċartet. Afġit lill-freżja ta' jruqi maħruqa. U meta l-lejl daħal, rajtek eku narċissist. Rajtek. Rajtek sejjer il-bot il-bot. Rajtek tiċċassa lejn xmara mejta bil-qaċċ. U mat-tokki suwed tal-Libra. Fittixtek. Imma ma kontx hemm. Sibt biss imħabba li sfat fix-xejn. U d-dewi tal-kbira benninni fit-tama. Li ma żbieħ ta' jum ieħor. Il-freżja qatt tistejqer u terġa' tfewwaħli. Bil-ħolma xewqana. Alina 2.